Ir-rata ta' qatt f'pajjiżna fi frar li għadda kienet ta' 2.7% biss skont il-Eurostat. Din l-inqas rata ta' qatt li ġiet osservata f'pajjiżna minn dubli tinġabar tal-istatistika. Waqt il-medja tal-qatt mis-sena 2000 sal-lum kienet ta' 5.6% jew id-doppju tar-rata preżenti, l-ola li ġiet osservata f'dan il-perjodu kienet ta' 8.5% f'Awwissu tal-2003. B'hekk dakinhar il-qatt kien iżjed minn 3 darbit aktar milli hu llum. Minn dun bida l-Gvern f'Marzu tal-2013, ir-rata tal-qatt kienet ta' 4.3% bħala medja. L-aktar li tal-qatt minn sar Prim Ministru Robert Abela kien fil-livell ta' 5.5% f'Settembru tas-sena 2020 fl-eqqel tal-pandemija tal-COVID-19. Iżda grazzi għal miżuri ta' sosten li ħal-Gvern dak iż-żmien, il-qatt spiċċa naqas b'mod sinifikanti u llum kważi n-nofs ta' dak ta' 5 snin ilu. Taħt Dr. Abela, Malta llum għandha l-inqas rata ta' qatt fiż-żona euro u jibbiss il-Polonja fil-bqija tal-Unjoni Ewropea li għandha rata marġinalment inqas bi 2.6%. Fl-aħħar sena biss kien hemm tnaqqis fir-rata tal-qatt lokali minn 3.4% għal 2.7%. Dwar din l-aħbar ukoll ikkummenta l-Prim Ministru fuq il-medja soċjali fejn kiteb li l-impenn tal-Gvern se jibqa' b'saħħtu biex jassigura li mit-tkabbir ekonomiku igawdu kulħadd fis-soċjetà tagħna.